Il-Ministru Awċi responsabbli mill-agrikoltura u s-sajt Anton Refalo mhux kapaċi jserraħ ras il-kostitwenti tiegħu u l-qbija tal-poplu Awċi fid-dawl tal-fatt li pajjiżna spiċċa fuq il-Grey List tal-Financial Action Task Force. Mistoqsi dwar x'impatt jista' jkollu dan il-Grey Listing fuq l-ekonomija tal-Gżejjer Maltin b'mod partikolari fuq Għawdex, Refalo illi kienu wkoll parti mill-ewwel kabinett tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat kien skomdu għall-aħħar sabiex iwieġeb dwar dan. Nagħmlu dawk tibdiliet neċessarji sabiex Għawdex u Malta jimxu l-qudiem. M'għandek idea tal-perċentwali jew inkella il-kostitwenti jkunu jridu. Mistoqsi minn Net News x'impatt se jkollu l-Grey Listing ta' Malta mill-FATF fuq l-industrija primarja lokali, jiġifieri fost oħrajn il-bidja u s-sajt, għal darb'oħra Anton Refalo ma kienx kapaċi wieġeb u minflok dawwar is-suġġett. Hawn huwa insista li l-pandemija tal-COVID-19 għaddietu ta' xifhem li hija ħaġa tal-passat minkejja illi l-awtoritajiet tas-saħħa kontinwament qed jappellaw għal kawtela għax il-virus għadu fostna. Refalo saħaq li pajjiżna għeleb diversi sfidi u din ser tkun waħda minnhom minkejja li fil-verità hija sitwazzjoni li ġab fuq il-poplu Malti u Awċi il-Gvern Laburista stess. Aħna nagħmlu tibdiliet neċessarji u ma nibżgħu xejn. Għaddejna mill-manival, għaddejna mill-pandemija u ngħaddu minn kull sfida. Però mill-FATF ma għaddejniex, Ministru. Għalaqstant, il-poplu Malti u Awċi għadu qed jistenna risposta ċara u skjetta dwar se jkun l-impatt tad-deċiżjoni li ttieħdet mill-Organizzazzjoni Dinjija fil-ġlieda kontra l-ħasil ta' flus u l-finanzjament tat-terrorizmu, fejn minkejja li pajjiżna għadda mill-manival l-FATF għadha mhux qed tafda lill-Gvern ta' Roberta Bela illi ser jimplementa dak illi hemm iswed fuq l-abjad.